A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Niċċelebraw illum is-solennità tat-twelid ta' San Ġwan Battista. Kif nafu fil-Knisja niċċelebraw tlieta twelid għax is-soltu mhux it-twelid niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu, ta' Ommu Marija u ta' Ġwan il-Battista. Turina kemm hu figura importanti Ġwan il-Battista f'se naraw ukoll fil-kelma ta' Alla. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Stuħnina, Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. mulej ħnina, Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla, fl-għola ta' smawiet u paċi flat l-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missil li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana, intliet fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti qajjim til San Ġwan Battista biex il-Kristu l-mulej l-estilu poplu mħejji sewwa. Għatina l-grazzja li nġarbu l-ferħ tas-sema u mexxi l-femiet tal-qaddejja kollha tiegħek fi triq tas-salvazzjoni u s-slim. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħuni gżejjer għatuni widen popli mbeda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli u minn ħdanhom miftakar f'ismi. Għamilli fommi xabla misnuna taħt id-dell ta' idu ħbieni. Għamel minni vleġġa maħtura u fil-barzakka tiegħu ħbieni. U qalli: Izrael, inti l-qaddej tiegħi bik jiena nkun imfaħħar. U jienet għal xejn inkaddejt u fix-xejn ħlejt saħħti. Imma il-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi għand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ħdanhom għamilni qaddej tiegħu biex għaddu ireġġa' lura il-Ġakob.
u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli, tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakobb u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawl għall-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art tinfirex. Il-kelma tal-mulej. ħajr l-Alla. Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni flimkien. Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Mulej, int tarbilni u tarafni, inti taf meta noqgħod u meta nqum. Inti taraf mill-bot ħsibijieti. Int taraf il-mixi u l-waqfin tiegħi triqati kollha, inti tafhom sewwa flimkien. Inrodlok ħajr għax triqatek għamiltni. Int sawwart il-ġewwini tiegħi u f'ġufommi int insiċtni. Inrodlok ħajr għax b'mod tal-aġeb għamiltni, tal-aġeb huma l-emejjel tiegħek. Flimkien? Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. U l-ruħi inti tafa tajjeb. Ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseċ fil-qiegħan tal-art. Flimkien? Inrodlok ħajr għax tal-aġeb għamiltni. Qari mill-ktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi, li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David, Alla, skont il-weda tiegħu, ġib għall-Iżrael Salvatur, li hu Ġesu. Qabel il-miġġa tiegħu Ġwanni der ixandar mamudija tandima lil poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: Jien minix dak li intom tasbu li jien, imma araw warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoq li nħoll il-qorq ta' riġlejh. Ħuti u li ta' Bram u intom mill-ġnus li tibżaw minn Alla, lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Inti tfajjel, tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Elizabetta għal-ila żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, ridu jsemmuh Zakkarija l-missieru. Imma qabżet ommu u qalet le, iżda Ġwanni ikun jismu. Allura ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali li l-missieru xrid isemmih u talabhom xi ħaġa fuq jikteb. U kiteb hekk: ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb.
dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sinu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-kol qabadhom il-biża' u bdew ixandu dawn il-ġrajiet kollha mal-awlijiet kollha tal-Ludija u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ fruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mela x'għad ikun dan it-tifel? Din hija d-domanda li għamlu il-ġirien u n-nies fuq Ġwan il-Battista meta għarfu dan il-mod speċjali tat-twelid tiegħu. Aħna nafu llum x'inhu Ġwan il-Battista. U b'żewġ kelmiet li jistgħu jispjegaw ħafna. Minu Ġwan il-Battista huwa l-prekursur u x-xhud. Il-prekursur dak li ġie qabel Ġesu biex iħejji t-triq tal-mulej u x-xhud bil-kelma tiegħu u bħajtu xhud ewlieni ta' minu Ġesu. Fil-fatt, minn qabel it-twelid ġanna hemmhekk il-Ġwan il-Battista bħala il-prekursur u x-xhud. Fil-fatt meta Marija marret għand Eliżabetta u daħlet għandha Eliżabetta tgħidilha malli smajt leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Innutaw, għadu ma twilidx Ġwan il-Battista, għadu fil-ġuf, ma diġà huwa ħaj għax nafu li l-ħajja tibda ma tnissil, u hemmhekk diġà qiegħed juri li Ġesu li qiegħed naturalment fil-ġuf ta' Marija, għadu kif tnissel fil-ġuf ta' Marija, huwa xi ħadd speċjali. Diġà hemmhekk qed juri minnu Ġesu. Għalhekk aħna niċċelebraw illum it-twelid tiegħu Ġwan il-Battista, għax dan huwa il-profeta, l-aħħar profeta, l-iktar profeta mbagħad viċin Ġesu dak li kien b'din il-missjoni minn Alla biex iħejji it-triq għal Ġesu. U nafu li qiegħda din il-missjoni verament mod tajjeb u sabiħ. Aħna llum meta niċċelebraw it-twelid ta' Ġwan il-Battista nafu li kien prekursur u xhud tiegħu kemm qabel it-twelid, kemm meta twieled it-twelid li qed niċċelebraw illum, imma fil-ħajja kollha tiegħu sal-mewt tiegħu. U jien nixtieq li nsemmi 3 karatteristiċi sbieħ ħafna fi Ġwan il-Battista li anki huma ta' talima lina fil-ħajja tagħna. L-ewwel nett Ġwan il-Battista li kellu din il-missjoni jekk importanti kien bniedem umli, ta' umiltà kbira. Kull meta narawh anke fil-missjoni tiegħu dejjem qiegħed jindika lil Ġesu. Mhux ħarsu lejja, araw lili, imma araw jgħidilhom id-disċipli tiegħu araw il-ħaruf ta' Alla. Jindika lil Ġesu, jipponta leħ biex iwassal in-nies għandu. Bħalma smajna fl-Atti tal-Apostli stess, meta jgħid jimminix dak li intom taħsbu li jien imma raw warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoll inħoll il-qorq ta' riġleħ. Din hi l-umiltà kbira li tidher f'Ġwan il-Battista li qiegħda din il-missjoni billi dejjem wassal in-nies għand Ġesu. Jgħid f'post minnhom fl-Evanġelju għandna il-kliem tiegħu jgħid jeħtieġ li jikberu u niċkien jien. Ġwan il-Battista kien ukoll bniedem ta' kuraġġ
ma beżax jgħid dak li għandu jgħid. U jaqdi l-missjoni tiegħu propju b'qawwa. Il-fatt nafu li għalhekk eventwalment imbagħad spiċċa maqtul. Il għaliex kien jgħid ċaru tont, kien iwassal messaġġ ċar lil dawk li jiġu għandu minn postijiet differenti, bħalma kien jgħid ukoll messaġġ ċar l-Erodi. U għalhekk hawn ukoll aħna hawn xi għallimna fil-ħajja tagħna, bħalma nitalmu mill-umiltà tiegħu li aħna bħala nsar għandna din il-missjoni wkoll li nresqu n-nies lejn Ġesu mhux lejn anfusna, imma wkoll li nkunu nies ta' kuraġġ li l-kelma ngħiduha b'mod ċar biex inwasslu dak li hu veru, dak li hu ġust, dak li hu xieraq. U nagħmlu dan bla biża'. Bad toqtok fi Ġwan il-Battista l-fedeltà. Fedeltà sħiħa u sal-aħħar. Il għaliex kellu mumenti meta isu ma kienx qed jara ċar ukoll li ma baqa' jgħix fedeltà din il-missjoni li Alla fdalu. Lilna wkoll jagħtina dan il-messaġġ illum fil-solennità ta' twelid tiegħu u jgħinna biex aħna bħala nsara nixu tassew il-magħmudija tagħna, is-sejħa li Alla mlilna biex inkunu wkoll dawk li nwasslu lin-nies għand Ġesu b'umiltà, b'kuraġġ u ngħixu b'fedeltà il-missjoni li Alla jafda lilna. Nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, u f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnisser minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnisser mhux magħmul natura waħda mal-missier u biħsar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata tat Punzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemmin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn missier u mill-liben li hu meqjum iweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqan magħmudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qama mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew nresqu issa tal-bit tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex bħal Ġwan il-Battista twassal dejjem in-nies għandek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel nkunu nixbu Ġwan il-Battista fl-umiltà tiegħu, fil-kuraġġ u fil-fedeltà tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-għajnuna tiegħek il-morda kollha, nitolbu għal-morda fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk kollha li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajina, fl-Artimazza, f'Gaza, u l-postijiet kollha fejn hemm il-konflitti u ġlied u nitolbu għal dawk li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li qed jagħmlu bħalissa l-eżamijiet biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew il-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarjien biex inti mulej
tilqaħħom fiħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin impoġġu fuq l-artal tiegħek għatina li niċċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u rieħ meta wasal. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Aħna nfaħruk għal-ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li jintollejtu fl-aqwa ġieħ fost daw kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu u qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet il-salvazzjoni tal-bniedem u twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna. U waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil min tagħna l-mamudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu ta' l-aqwa xhieda għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis mulej. Mulej Alla tal-eżerċti. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek ġej, fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk
U mitċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt ta' ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San Ġwan Battista, ma' l-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema id-daflak. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, u daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti saħħaħtna b'dan li kien qaddis li tajtna mill-mejda tal-ħaruf tas-sema, għamel il-Knisja tiegħek tifraħ bit-twelid ta' San Ġwan Battista
u tilqa lil dak li kien imħabbar minnu bħala l-awtur ta' tnissil ġdid tagħha, ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa ilha għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li daw kollha li b'xi mod għandhom x'aqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. Fost l-ħrajn semmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier, tal-Eben, tal-Ispiritu Santu, Alla tagħna sma' talb tagħna li senna weqaf magħna, glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dubitna ħalisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija u qalilha kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun trid int kif is-sema jekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħħalni fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġiftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħarista minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Tieni misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija Martiżur qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missirna li inti fis-smewt jitqaddis ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet minnek rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewt jitqaddis ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-menuħati għalina
iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Kif Santo. kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet minnek li tikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna dubitna, ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu kien ippreżentat fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħid fl-ard. Obżna ta' kuljum, għatina l-lum, għafrilna dnubietna, bħalma nafru l-menu ħati għalina, daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa birek il-frott tal-ġifti għaj Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisbat tal-btana Ġesu li twilet minnek li tikun bnidem bħalna.
U Ġesu tiegħi offrinna dubitna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. L-aħħar misterju minn tal-ferħ, meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u war 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkuli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. Daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja minn. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek, ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja għal-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi offrilna dubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slim għalik li l-ek inajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Li l-ek nitniedu, aħna li nibku norfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek u taħnina. Urina wara dan it-torufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Għalli skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikkuli trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-malej miegħek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistruhuma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Kristu il-qattal b'tana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Ibn Alla fid-dej tad-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-Grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina.
bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba'. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Xikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u li bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bħerqa, inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija tqiet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu irawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun tassew għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dani. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla f'dan is-sakrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Ikun imbirek Alla, imbirek li semmem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom tal-La Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu.